trid tisbaħ bibtijaj l-odwa tal-aqda. Odwa li ġabritna madwarna fejn indunajna lill-partiti kif konna nafuhom huma xi ħaġa tal-passat. Illum wasal iż-żmien tal-movimenti u għalhekk twieled dan il-moviment li qed jiġbor madwaru dawk kollha li jridu bidla fid-direzzjoni. Ma jinteressaniex minn fejn ġejjin. Aħna jinteressana fejn sejrin! Aw jiena xut illi l-passat huwa relevanti għal dan il-partit, però li huwa relevanti u li interessana biss huwa l-futur li għadna. Għamlu dak il-pass, tibżawx, jippruvaw beżawkom ma tibżawx, inaqdu magħna u fid-9 ta' Marzu tiddejqu xejn tgħidu illi qegħdin tivvutaw lil dan il-moviment, moviment illi jrid Malta ferm aħjar minn kif inillu.